Jimportani jekk hemm raġel illi xjaħ. Kont missejt il-qieħ u ma kien fadal l-lebda triq oħra li nitlob lajnuna minant il-Caritas. XR Charles Grima ma' Net News ftit tal-jiem qabel il-maratona tal-Caritas li ser tkun qed tittella nhar is-Sibt. Charles Grima spjega li kien beda jieħu droga kważi 25 sena ilu wara li sapruħu b'ħafna flus kontanti fil-but. Għamezmin kważi biex ngħid eżatt kważi kuljum. Dejjem dejjem żgur u kważi kuljum. Għax ma tibqa' tara xejn li frila. Viżibilment emozjonat Charles Grima li għandu żewġ ulied subien irrakkont tal-mument li rrealizza li kien miss il-qieħ, il-mument meta ibnu raħ taħt l-influenza tad-droga. Kon ġaħanut partikolari u kien ġi fiċni. U rani jem u dak ma kellimniex, tela. U l-għada xoqomt għalli tibqa' sejrek da. U dik il-kelma samritni, Ej, samritni ħafna. Waġa kbira, Charles Grima stqar li ħass li ma kellux triq oħra ħlief li jfittex l-għajnuna tal-Caritas. Tant missejt il-qieħ u bdejt inħoss li ma fadallix triq oħra li nfittex il-Caritas. Ħabbat il-Caritas u laqgħuni bidhom miftuħin kif kont. Dħalt San Blas, 3 snin ilu, u l-lun għadni nattendi ħafna l-Mosta. Darċa li mġiel il-Mosta li toffri servizz blaħlas li inti anka tkun naqra jaddilek ksib minn moħħok. Taf li ħatmur hemm u ħassib minn jilqak u minn jgħinek. U jfisser ukoll kemm kienet kruċjali din l-għajnuna. Għalija nnifsi personali nalla kienet il-Caritas. U ma tħares lejk int kif int, x'għandek u m'għandekx. Int kif inti, issib nies jgħinuk. Apparti li ringrazzja l-Caritas Charles Grima ringrazzja wkoll il-mara tiegħu li kienet dejjem ta' appoġġ għalih. Jien għandi l-mara dejjem sapportjatni ħafna u ringrazzjak minn hawnhekk stess, baqgħet warajja, baqgħet temmen fija. Il-mara tiegħi għaddit ħafna. Ġifieri il-gideb li tibda nikdeb kien kollu tikdeb. Kważi tibda ġelli lek innifsek temmen il-gideb tiegħek stess. Fit-tmiem din l-intervista Charles Grima kellu wkoll messaġġ wassal. Jekk għadek ma missejx ma' droga, tmissiex. Għastej darba, tmissiex. U jekk il-messaġġ tiegħu jekk missejt ma' droga, fittex l-għajnuna. Il-maratona b'Caritas bl-isem Jimportani se tkun qed issir nhar is-Sibt 9 ta' Novembru mill-11 ta' filgħodu sa 11 ta' filgħaxija u se tkun qed tixxandar fuq Net Television u l-istazzjonijiet lokali l-oħra.